The Enchanted Christmas Show, a North Pole Adventure se jkun spettaklu maġiku mtella mill-Kor Nazzjonali ta' Tfal fis-City Theatre fil-Belt Valletta bejn is-6 u 8 ta' Diċembru. Il-Kor Nazzjonali ta' Tfal li twaqqaf fl-2016 bit-tfal ta' bejn il-5 u l-15 sena mhux biss joffri lezzjonijiet tal-kant imma wkoll jorganizza produzzjonijiet simili fuq livell lokali u anke internazzjonali waqt li hu impenjat li jrawwem it-talent żagħżugħ, jinkoraġġixxi l-imħabba lejn il-mużika u jaspira l-eċċellenza permezz ta' prestazzjonijiet kollaborattivi. Il-viżjoni tal-kor hi li jinħoloq ambjent inklusiv u ta' sosten fejn il-vuċi ta' kull tifel u tifla tiġi apprezzata, timbena l-konfidenza u jinbnew biberiji ġodda f'sens ta' familja. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega kif il-Kor Nazzjonali ta' Tfal hu importanti biex insaħħu l-kultura fih dan it-tfal. Aħna rridu iktar kultura fil-futur tas-soċjetajiet tagħna u anke fejn jidħlu t-tfal. Aħna rridu li it-tfal ikunu esposti għall-kultura li ġdik tagħmel ġid kbir kemm għalihom kif ukoll għas-soċjetà li jgħixu fiha. L-allima u d-direttriċi tal-kor Stefani Spiteri insistiet dwar l-inklużjoni fil-kor għax temmen li bis-saħħa tal-kantu tal-arti performattiva u li jidna jkunu jistgħu jesprimu rwieħhom, jirrilassaw, jieħdu pjaċir u jagħmlu ħbieb ġodda. Nħeġġukom biex tiġu ħalli taraw dan l-ispettaklu mtella bit-tfal li għandhom abiltajiet differenti għaliex aħna nemmnu ħafna fl-inklusività u bil-qawwa tal-arti performattiva. Spiteri tenniet li din hija esperjenza għall-familja kollha li tinvolvi kanzunetti magħrufin tal-miliet kif ukoll diski pop tal-mument, logħob u attivitajiet interattivi li tagħmilha ċelebrazzjoni ideali għall-festi tal-miliet bi spirtu sabiħ u memorji li jibqgħu. Il-biljetti jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit ticketmonti.com.